Kif fiftitiem il-kap nazzjonalista Bernard Grech qed ifittex konferma b'saħħitha bħala kap mal-Kunsilliera Nazzjonalisti bħalissa jinsab qed jaqlaħħa minn kull imkien u l-akbar akkuża hi li moħħu biss biex isalvaw. Kemm dan il-mod il-Gazzetta Kulħadd iddiskrivit is-sitwazzjoni tal-kap nazzjonalista Bernard Grech hekk kif ħafna qed jgħidu li qed jaħsad dak li żera. Madankollu hawn jingħad li huwa ġietu tajba biss u qed itellaq waħdu għall-kariga ta' kap għaliex bid-diżastru li ħalla qatel kull aptit li xi ħadd jitħajr imexxi lill-Partit Nazzjonalista bħalissa. Fil-fatt il-Gazzetta Kulħadd tirrapporta kif l-aħħar jiem kienu jiem ta' tensjoni kbira fl-uffiċini tal-kap u dawk l-aktar qrib tiegħu, tant li bħalissa Bernard Grech jinsab iċempel u jiltaqa' mal-Kunsilliera tal-Partit minkejja li se jtellaq waħdu. Dan fid-dawl ta' attakki miż-żewġ fazzjonijiet li jiddominaw id-Dar Ċentrali fl-aħħar jiem. Sors tal-kulħadd jgħid mal-Gazzetta li dak li der fil-pubbliku u biss nitfa' minn dak li qed jiġri u jgħid ukoll kif bħalissa l-ġlieda fid-Dar Ċentrali idwar min se jkollu l-possess assolut fuq l-uffiċċju tal-istess kap. Is-sitwazzjoni tinsab bla kontroll, għandek dawk li dejjem kienu fil-fazzjoni l-oħra, dawk li appoġġjaw lil Adrian Delija u dawn se jagħtu d-daqqa fejn jeħtieġ. Imbagħad għandek dawk li jagħmlu lil Grech kap u li sa ċertu punt għadhom iweru ruħ. Immissa fl-istess ħin dawn qed jiftħu attakk totali fuq in-nies li kienu u għadhom madwar il-kap, komplew l-imkejjen tal-kulħadd fid-Dar Ċentrali. Hekk kif il-kulħadd komplet tistaqsi dwar l-akbar problema li għandu Bernard Grech, is-sorsi tal-kulħadd sostnew li l-kap jinsab interessat biss jibqa' kap tal-Oppożizzjoni biex iżomm l-istatus, l-uffiċċju u x-xufier u jerġa' jieħu ċans li jsir Prim Ministru. Fil-fatt jirriżulta lil kulħadd li anke dawk li sa ftit ilu kienu jitħallsu l-eluf kbar mid-Dar Ċentrali huma urtati għall-kap għal mod kif dan issa qed iħallihom ifendu għal rashom.